Mela. Għamlu l-basal tal-pikles. Illum għanna l-basal ek nixef. Importanti li l-saw minna għalli għabli rruq twil. Jena naqtob l-mqas sawa. Imma ma niftaħx ġerħa għax jitħol il-ħal. U tirtab u tispiċċa. Tħalli għabli għara uxra ek. Tikfaġu fazet. Issa, ġivir jek ikolkom bħaldi jek. Bil-qoxra jek ditneħħuwa. Sawa, tħallu għana għrek. Right? U issa u minn jitħalli xie t-laktijem fil-mobil ħall, għaw il-mobil milħ. Jina ma narax li għandek għalfa jek minn tix ma għandek xie għagġla partikolari għalieħ. Titfa jek. Għatu titfa. Ġifiri għandi naqra l-qiq mis-ħazin. Ek, nifiru l-qoxra ta' malajrek u t-waddab pratikament. Issa, għaw minn jħalli xi tlettin fil-xemx. Jena ma nemmen fedi, ġifiri, jisir xorta bil-ħal, il-ħal li sajru. Sekwem xo għada bħaldin naqam fuqwa warbu sawu taraw tindunaw li għirna xafin tkun xie eksperts na t-tfaħaj issa tarħu għawar forsi għam imma jafx ibiħ anki herbs għawar ġifiri imma imħaltin l-esti għal da xol kollu ġifiri għawar literalment tal-pikles għal-basar u għek Iġbir t-istaw t-użaw, t-istaw t-ixtru bil-bluzin għaw minn jitfalu kosbor mija, għaw minn jitfalu xifelfel jena ti da nħalli ħalli s-wet u ġifiri mill-lowel fil-kabor nitfaw ġifiri mandi xie għagġla għalieħ diġa għandi minn tassana l-oħra nħanċ Namlu wisqari xanajt ek. Ma kull tanti kull jattijtu. U peress jandi dal-ir iq. Nuqbu tamiħ. Ġibiri. Nissa kifet taraw. Għara faċli ġibiri. Memxin kwiet. Ma malla ħarħu xaw minna ħalli fl-ilmot l-ettijim bil-melħ u xnafjen l-importanti l-vazet sterilizzajtu l-viri bna għalma fijeter u ħallajtu jgħattar wahdu u daqsik l-pesti jek farfartum sabbil li kollok xinaqa oċre u xnafjen intu t-naħi ovvjament twarra bombat u dik istorja essa ma dik warba l-esta naqdu naqdu ħal l-iswet importanti li kun ħal l-iswet li jonnejt għalija ħanajtek essaw minn ġili rajt jitfaw ħal l-abjetu koll imma jina ma narajx timla sa fuq Issaw minn jitfa xie kafatirkom xie felfel, jew xie hwawar miegħu, jew xie warqa randa, ġifir biex tal jagħti l-lega ta' fuq, jiena daqshekk biss nagħmilu. U kultant intih taqliba, daqshekk biss. U hekk issa kif qattilkom hawn minn ħalli tliet ijiem fix-xemx u mbagħad idaħlu fil-ċismu fil-kabord, jiena damel mill-ewwel għall-kabord bla m'għandix ħaġa partikolari għalih. Sewa? U dik l-istorja. Għandek il-basal tal-pikles bil-list. Għal-tab bit wahda jisuk naqra. Daqsekkum. Grazzi.